Manuskritt ta' 1800 faċċata ta' dizzjonarju Malti-Ingliż u Ingliż-Malti. Inkiteb aktar minn 100 sena ilu minn Salvatore Mamo, iżda baqa' qatt ma ġie ppubblikat. Għal snin twal kien maħsub li dan intilef jew inqered. Iżda sajf tal-2023 bidel in-narrattiva kompletament. Kien Steve Borch li sabu f'kollezzjoni privata. Mill-arfin li għandi peress li nkittib ukoll tad-dammem ta' kliem pubblikati fil-passat. Kont konxju li dan kien dizzjonarju ta' ċertu importanza u li wara li għallibt ċertu folji sibt li kien hemm stqarrija li hu dizzjonarju ta' Salvatore Mamo. Għalkemm sissa ma nstabet l-ebda data fuq il-manuskritt, Dr. Borch qal li żgur tlesta sal-1918, is-sena tal-mewt ta' Mamo, spjega li fl-1885 l-awtur kien ippubblika dizzjonarju żgħir Ingliż-Malti u għalhekk dan jissuġġerixxi li x-xogħol il-ġdid li huwa ħafna aktar komprensiv ġie kkompilat bejn l-1885 u l-1918. L-assistent letturi fid-Dipartiment tal-Malti Dwayne Illul għalli jissiba ta' dan il-manuskritt hija waħda eċitanti ħafna għaliex Dunkarm stess fid-daħla tal-ewwel volum tad-Dizzjonarju Ingliż-Malti illi kien ikkummissjonat mill-Gvern ta' Malta kien kiteb li l-manuskritt ta' Mamon irid taħt it-tiġrif tal-Berġa ta' Franza fil-Belt Valletta fit-tieni Gwerra Dinjija. Spjega l-proċess ta' kif se jsir ix-xogħol fuqu. Għadna tim nittraskrivu, ġifieri folja naqraw il-kitba u mbagħad nagħmluha nittajpjawha minn ġdid, nistudjawh u jekk il-bambin irid nippubblikawh ukoll. Ħalli d-dizzjonarju li kien meqjus mitluf, issa ħajerġa' jara d-dawl. Żied jgħid li dan id-dizzjonarju miktub kollu bl-idejn ħajjin biex tingħaqad ħolqa oħra fil-katina ta' dizzjonarji fl-istorja listikografika ta' Malta. Għalli din il-kollaborazzjoni ma' Malta Libraries tidħol kexxuni fil-vokazzjoni tad-Dipartiment bħala punt ta' riferiment tal-istudju tal-lingwa, il-letteratura u l-kultura orali ta' Malta, kemm fl-ambjent akademiku kif ukoll fil-komunità.